Raġel Awċi ta' 46 sena jinsab fil-periklu tal-mewt wara li kien involut fi ġlieda li seħħet it-tlieta filgħodu bil-vittma isofri feriti serji meta kien involut f'argument ma' żewġ persuni oħra. Ir-rapport għand il-pulizija daħal għal ħabta tal-10:30 ta' bil-lejl meta huma ġew informati mill-awtoritajiet tas-saħħa illi r-raġel residenti Lastri iddaħħal għal kura fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u li qiegħed isofri minn ġrieħi serji. Min investigazzjonijiet preliminari li saru mill-pulizija riżulta li aktar kmieni matul il-jum għal ħabta tal-11:30 ta' filgħodu kien seħħ argument fi triq l-Ammar fl-Asri stess u fih kienu involuti l-vittma u żewġ tirġiel oħra. L-irġiel ta' 25 u 56 sena u kol residenti l-Asri kienu arrestati matul il-lejl u ma ttieħdu għal kura fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u kienu ċertifikati li kellhom ġrieħi ħfief. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Briġit Sultana li ħatret inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija tad-Distrett għadhom għaddejjin. Dak li seħħ fl-Asri mhuwiex każ iżolat għaliex bosta fl-aħħar ġimgħat irmarkaw dwar każi simili partikolarment f'Marsalforn fejn hemm kwistjonijiet serji marbuta ma' sigurtà. Lejn l-aħħar ta' Mejju l-bidu ta' dan ix-xahar kien hemm żewġ ġliediet kbar f'din il-lokalità Awċija b'wieħed mill-każi wassal għal mewt ta' raġel Sirjan.